ġwan il-Battista ġie biex iħejji triq għall-mulej. U meta ra lil-Ġesu riqsa, introduċieh araw il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi n-nubiet tad-dinja. Alla kien ippreparahom il-lut biex jifmu dak it-titlu ta' Kristu, il-ħaruf tal-Alla. Naqraw anke fil-bidu fl-ewwel ktieb il-Ġenesi, meta Alla qal biex lill-Abram biex jieħu lill-ibnu Isaac u joffriħ bħala sakrifiċċju. Huma sejrin it-tifel staqsa lill-missier u qallu missier u wieġbu Abram, aw ibni. Ara n-nar u l-ħatab. Iżda fejn hu l-ħaruf għall-offerta maħruqa. U Abram wieġeb lill-ibnu qallu. Ibni, Alla jaħseb u għal-ħaruf għall-offerta maħruqa. Alla jaħseb u għal-ħaruf. Aktar tard fl-istorja tal-Lut, meta kien se jifdihom minn taħt il-ħakma tal-Eġizzjani, għalilhom kif Alla kien se jżur u l-anġlu tal-erda kellu jġib herba sħiħa fl-art tal-Eġizzjani. Ma biex jipproteġu lilhom infushom, għalilhom jażlu ħaruf bla tifett u joqtluh u bid-demm tiegħu ixarbu il-ħitan tal-bibien u l-koxxa tal-bib. U meta jgħaddi l-anġlu tal-erda u jara d-demm jibqa' dej u ma jagħmlilhom ebda ħsara. U għalilhom lil-lud biex jibqgħu ta' kull sena jfakru din biex jażlu ħaruf bla tifett u joqtluh. Biex jiftakru il-mod kif Alla kellu jifdi l-poplu tiegħu. Imbagħad wasal dak il-ħaruf li Alla kien wieħed Ġesu Kristu. U ġwan nippreżentaħulhom araw il-ħaruf tal-Alla li jneħħi n-nubiet tad-dinja. Profeta Isaja kien qal fuqu kif hu kien maħqur, kien umiljat u fommu ma fetħux bħal ħaruf meħud għal-qatla. Kif il-fatt sar? Tliet snin wara, Ġesu offra lilu n-nifsu bħala sagrifiċċju għad-nubiet tal-poplu tiegħu kif qegħdin niċċelebraw illum. L-Apostlu Pietru jfakkarna li aħna mifdija bid-demm prezzjuż ta' Kristu bħala ħaruf bla għajb u mingħajr teba. Illum aħna nistgħu ngħidu nubietna m'għadhomx iktar fuq darna, m'għadhomx iktar fuq spallejna, għax il-ħaruf tal-Alla neħħa id-nubiet tagħna u sammarhom mas-salim. Mhux dab xejn fl-aħħar ktieb tal-Bibja jikkonkludi din l-istorja kollha billi jgħid jistħoqlu il-ħaruf li nqatel biex jieħu s-seta u l-għana u l-erf u l-qawwa u l-ġieħ u l-glorja u l-barka. U aħna bil-ferħ nagħmlu dan. Natu kull ġieħ lil-ħaruf li minħabba fih aħna miftija u maħfura.